Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervent telefoniku fuq ir-radju tal-partit baqa' mutu għal kollox għal messaġġ tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat li għadu jmexxiju. Fil-fatt ta' Bela obda lil Muscat għax ma dejqux billi ma semmih xejn. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa biex jiċċara ma' Bela li għatandu rridni tal-Partit Laburista fideħ, l-eks Prim Ministru qal jekk jibqgħu idejquh ma jeskludix li jirritorna fil-politika. Teskludi r-ritorn għall-politika f'Malta? Jekk jgħodu jdejquni iva. Ija. Ma neskludix. Sa dan it-tant dak li qal Roberta Bela waqt l-istess intervista dwar il-ftuħ tas-sena skolastika l-ġdida ma jagħti l-ebda serħan il-moħħ lill-eluf ta' studenti, ġenituri, edukaturi u ħaddiema fis-settur. Dan hekk kif wieħed kien qed jistenna li l-Prim Ministru ma jitkellimx dwar jekk l-iskejjel minn livell primarju sa terzjarju għandhomx jiftħu, iżda kif dan se jkun qed isir. Il-poplu qed jistenna li Bela jirrealizza li kważi wasalna f'Settembru u ħadd għadu ma jaf xejn. Dwar it-tibdil fil-klima minkejja l-klim fieraħ tal-Prim Ministru, il-Gvern wera li m'għandu l-ebda interess li jindirizza l-problema għaliex minflok ħadem mal-Unjoni Ewropea biex il-miri jintlaħqu qabel falla l-miri tal-2020 u mar jinnegozja sabiex Malta tinħaqhom wara ħaddieħor. Illum kulħadd qed jifhem li t-tibdil fil-klima hi sitwazzjoni ta' emerġenza għal kulħadd u l-Gvern għandu jaħdem biex il-miri stabbiliti jintlaħqu kemm jista' jkun malajr u mhux aktar tard. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista qed jieħu din is-sitwazzjoni bis-serjetà tant li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqqaf core team fih dan il-partit biex mill-aktar fis tiġi organizzata konferenza nazzjonali dwar dan is-suġġett ħalli s-sitwazzjoni titqiegħed fuq l-aġenda nazzjonali mill-aktar fis.